Fjum il-31 ta' Marzu filgħodu ingħata t-tislima lil Malta ħielsa fuq l-għolja tal-Ħelsien f'Xatt ir-Risq fil-Birgu. Parata mill-Forzi Armati ta' Malta bdiet mix-Xatt ta' Bormla u avviċinat lejn il-Monument tal-Ħelsien fil-Birgu. Hemmhekk l-istess parata laqgħet lill-eċċellenza tiegħu il-President ta' Malta George Vella u s-Sinjura tiegħu Mirjam Vella fejn huma intlaqgħu wkoll mis-Sindku tal-Birgu John Boxall. Min-naħa tiegħu il-President spezzjona il-Gwardja tal-Unur. Kien il-President Vella l-ewwel li ma sellem lil Malta ħielsa fejn poġġa il-fjuri fuq il-Monument tal-Ħelsien. Wara l-President kienu l-Ministru Owen Bonnici fisem il-Gvern Malti u l-Viċi Kap tal-Oppożizzjoni David Agius li poġġew il-fjuri u sellmu il-Monument tal-Ħelsien. L-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż flimkien imbagħad sellmu lil Malta ħielsa fil-waqt li ndaq l-innu Malti, l-innu li jagħti identità u jaqgħadna bħala aħwa Maltin. L-istakkament ta' soldati kompla bid-daqq ta' fanfari quddiem il-Monument biex il-parata reġgħet imxiet lejn ix-Xatt ta' Bormla minn quddiem il-Monument tal-Ħelsien. Monument li jinsab fuq għolja mibnija minn ġebel Malti tas-Sejjieħ, għolja li għandha s-sinifikat li min jitlaħħa jiftakar fit-triq li għaddew mis-sirietna biex kisbu il-Ħelsien, mixja li kienet waħda ta' tbatija u għalhekk il-mixja sal-quċċata ta' din l-għolja i waħda imħarb ta' wieqfa. Din il-mixja laħqet il-quċċata nhar il-31 ta' Marzu tal-1979 meta fuq l-istess għolja niżlet għall-aħħar darba l-bandiera Ingliża u telet dik Maltija u nxtielet il-fjamma mill-Periddu minn Kumintov. Fjamma li wara 43 sena baqgħet kebbes is-sinifikat li Malta baqgħet tiffjorixxi minkejja l-isfidi ta' dak iż-żmien.